L-iskeda l-ġdida ta' Net Television u Net FM li ġiet preżentata l-ġimgħa toffri għażla varjata immens ta' programmi anke għax-xhur tax-xitwa minn Jannar il-qudiem. Fil-fatt minn Jannar se jirritorna l-programm Profili u l-programm Persjan Imbexqa dan apparti programmi ġodda bħal tradizzjonijiet tal-ġimgħa l-kbira ma' Melkin fil-kċina, Għadni ħaj, Int tagħmilha u Saħtek l-ewwel. Aparti minn hekk Net Television diġà beda jaħdem fuq l-iskeda tar-rebbija, skeda li se tara r-ritorn tal-programm Fuq Tlieta segwit minn programm ġdid bl-isem Flashback u l-programm Vale. Dawn il-programmi jkomplu jibnu fuq l-iskeda b'saħħitha ta' Net Media li ġiet preżentata l-ġimgħa għal ħarifa u x-xitwa bil-programmi kollha se jibdew mit-2 ta' Ottubru. Anke Net FM se jwassal diversi produzzjonijiet mill-iskeda l-ġdida fejn is-semmija se jkunu qed jilqgħu mill-ġdid fi djarhom lil Stephanie Kirkop u anke lil Rodri Kaġus li se jieħu fidejh il-programm popolari Feedback. Ix-xandriet ta' Net FM jiftħu bil-vuċi ta' Indrija Tart segwit minn Eileen Montezin u Marbek Spiteri. Wara l-aħbarijiet ta' nofsinhar Dione Borg iżomm l-appuntament tiegħu bil-programm Kuntatt segwit minn Charles Saliba. Fil-weekend imbagħad il-Breakfast Show se jkun preżentat minn Sergio Carbonaro filwaqt li anke Angela Colero se żomm l-appuntament tagħha mas-semmija ta' Net FM.